il-gvern immexxi minni lill-membri tal-korpi dixxiplinati, dawk li jkunu intitolati li jirċievu pensjoni wara 25 sena servizz, aħna rriduhom li jkollhom il-possibilità li jekk iridu jibqgħu jagħtu is-servizz lejn din l-art li tant iħobbu, imma jibqgħu ukoll mhux biss jitħallsu tal-paga, imma jieħdu il-pensjoni illi huma intitolati għaliha, il-pensjoni tas-servizz. Il-Partit Nazzjonalista għandu ferma l-qalbu lil ħaddiema fosthom lil korpi dixxiplinati. Għalhekk Gvern ġdid Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech se jara li dawn il-ħaddiema jirċievu il-pensjoni filwaqt li jibqgħu jagħtu s-servizz tagħhom fil-komunità. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista irid li l-persuni jaħdmu u jirnexxu. Kien għalhekk illi ressaq din il-proposta li se tgħin lil bosta ħaddiema. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza għal ħaddiema li tkeċċew mill-Ermolta u qal li għandu l-obbligu li jagħmel minn kollox biex dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom ikollhom serħan il-moħħ. Dan kuntrast għal Prim Ministru Robert Abela li mhux qed iħoss il-pols tan-nies kif jinsab maqtuħ mir-realtà u mid-tbatijiet li għaddejn minnhom diversi familji ħaddiema u pensjonanti. Qed nilu biex jagħmel fond ta' 40 miljun euro biex ngħinu lill-importaturi u lill-esportaturi ħalli nkun nistgħu qegħdin nindirizzaw il-prezzijiet l-għoli tal-ħajja mingħajr ma nindaħlu fil-prezzijiet għaliex aħna nemmnu fis-suq ħieles. U x'għamel? M'għamel xejn. Bernard Grech qal li fl-elezzjoni ġenerali l-poplu għandu għażla qudiemu bejn gvern li fit-tmexxija għandu Prim Ministru mitluf f'pika ma' Joseph Muscat u Partit Nazzjonalista li jġib l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox. Partit Nazzjonalista illi ma' kull ġurnata illi tgħaddi qed joħroġ aktar konvinzjoni illi aħna familja waħda. Aħna familja illi kull ma jinteressana huwa illi naraw il-ġid lilek u l-ġid tiegħek ikun u jibqa' l-ewwel u qabel kollox fil-mira tal-ħidma tagħna. Marija Franca Lanza, Annet News.